Tkompli tissok tal-pressjoni fuq il-mediċi u l-professjonisti tas-saħħa wara li fl-aħħar 7 ijiem il-każi ġodda żdiedu bi 828. Dan wara li fuq Facebook il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa il-Gżejjer Maltin irreġistraw 143 każ ġdid sabiex minn Marzu l-hawn it-total tal-każi tela għal 9969. Min-naħa l-oħra fl-aħħar 24 siegħa fiequ 139 persuna oħra bit-total tal-każi attivi bekk issa huwa dak ta' 2069. Sa dan it-tant mill-108 każi mħabbra s-sebt 22 kienu qraba ta' persuni li diġà rriżultaw pożittiv, 4 mill-post tax-xogħol u 2 b'kuntatt dirett ma' persuni pożittivi. Dan ifisser li 80 l-oħrajn ma kellhomx idea minn fejn jew minant min ġew infettati. Nan fl-istess waqt li sissa huma 133 il-vittmi tal-virus erridi, bl-aħħar vittma kien raġel ta' 76 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fid-29 ta' Ottubru u miet il-ġimgħa fl-isptar Mater Dei. Fl-aħħar 7 ijiem pajjiżna reġistra 25 vittma, l-ogħla rata f'temp ta' ġimgħa minn mindu feġġet il-pandemija 8 xhur ilu. Sa dan it-tant numru ta' sidien ta' barijiet u ħwienet ta' xorb li tkellmu ma' Net News ikkundannaw l-aġir deskritt minnhom bħala wieħed diskriminatorju wara li l-gvern ta' Roberta Bela iddeċieda li għal ilhom il-post mnejn jgħixu lil familthom għal żmien il-festi tal-miliet ġimgħat wara li kien issikkalhom ħobżhom anke fid-dawl li tul ix-xhur tas-sajf festi esterni fl-irħula kienu sospiżi kawża tal-pandemija. U ma saħqu fil-waqt li r-ristoranti tħallew jaħdmu xogħolhom u l-industrija li ssawwarhom tinsab taħt pressjoni kbira, waħda li tista' tkun fatali għan-negozju tagħhom.